Il-Baħar Mediterran mhuwiex biss element ġeografiku, imma jeżisti f'moħħna bħala xi ħaġa ħafna ikbar milli sempliċement baħar li ċirkondana. F'moħħna nikkreaw kważi arkitettura tal-Mediterran, l-element ġeografiku, l-element politiku, kif ukoll l-element spiritwali, reliġjuż, marbut ma' rakkonti u esperjenzi personali. Rakkonti bħal dawk ta' San Pawl, jew dawk il-bosta esperjenzi li nsibuhom miktubin fl-arkivji tagħna, esperjenzi minn 17 u 18 seklu. Fl-arkivji tagħna, il-Librerija Nazzjonali, l-Arkivju Nazzjonali, l-Arkivju Notarili, kif ukoll l-Arkivju tal-Cathedral, insibu bosta eżempji ta' xhieda ta' dawn l-esperjenzi marittimi. Dawn ir-rakkonti kollha juruna din l-esperjenza li ġenna nifhmu il-biżgħat ta' dawn il-bosta baħara, kaptani, kavallieri, skjavi li kienu jbaħru hekk kif kienu joħorġu mill-port ta' Malta. Kollha kienu ibaħru fidi, il-kaptan fidi fl-ekwipaġġ. L-ekwipaġġ fidi fil-kapaċitajiet tal-kaptani. Iżda kollha kienu maqudin fidi partikolari, fidi lejn Alla. Forsi diffiċli nimmaġinaw il-lingwaġġ, il-kliem li kienu jaffettwaw l-emozzjonijiet u l-ħsieb ta' individwi fis-seklu 18. Meta nħarsu lej binjiet jew oġġetti, forsi aħna nistaqsu imma kieku kellhom jitkellmu, min jaf x'jirrakkuntawna. Ġewwa l-Knisja ta' San Filippo Neri, magħruf bħala tal-Madonna ta' Porto Salvo. Ġewwa din il-Knisja, l-isem stess tfakkarna fl-element ta' tama, Porto Salvo, insibu il-pulptu li fl-1791 dakinhar ta' 27 ta' Novembru tkellem minnu predikatur magħruf sew f'Malta dak iż-żmien, Patri Cappuccin, Fra Fidil, propju l-omelija ta' dakinhar tinsab ġewwa l-Arkivju tal-Cathedral. U dan kien kitibha bil-Malti. Din l-omelija li kiteb Patri Fidil, il-Patri Cappuccin, dakinhar 27 ta' Novembru tal-1791. Dan huwa dokument li huwa kustodit ġewwa l-Arkivju tal-Cathedral. Dan id-dokument jurina li bl-istess sit ta' Patri Fidil li joġbu ħallina din id-dekorazzjoni ta' bastiment, propju għax tema tad diskors tiegħu ġewwa l-Knisja kien dedikat lil Baħara biex jindirizza dawn il-biżgħat li huma kienu jesperjenzaw hekk kif kienu joħorġu mill-port ta' Malta. Biżgħat li kienu bosta, tempesti, ġlied ma' kursara Ottomani, inċidenti, nirien, kif ukoll mart. Propju din il-dekorazzjoni li ħanlinna jurina bastiment partikolari li wieħed kien isib fil-Port ta' Malta. Dan huwa tip ta' ship of the line. Propju lejn il-bidu tas-seklu 18 l-Ordni ta' San Ġwan iddeċidew li inaqsu l-ispejjeż fuq it-tip ta' bastimenti tal-galeri biex jibdew jibnu fl-arsenali l-ġodda fuq iż-żewġ naħat tal-isla dawn it-tip ta' bastimenti li kienu ħafna kbar. Propju fi żmien li qed jikteb Patri Fidil, l-Ordni ta' San Ġwan kellha tnej minn dawn il-bastimenti. U propju din id-dekorazzjoni turina li qed ixxejjer il-bandiera tal-Ordni. Propju wieħed minn dawn il-bastimenti kien is-San Zakkarija. U fuqu kellu madwar 64 kanun. Allura forsi nistgħu nimmaġinaw li din id-dekorazzjoni kien propju is-San Zakkarija. U naviganti li nġmajtu f'din il-Knisja biex f'dawn il-ġranet quddiem Ġesu sagramentat itolbu lilu biex jiskansakom mid-disgrazzja tan-navigazzjoni.
Din il-komunjoni nurikom li tħariskom mill-perikli kollha tas-safar tagħkom, tilliberakom mid-disgrazzi tal-erba' elementi, tilliberakom mid-disgrazzi tal-ilma, mid-disgrazzi tal-arja, mid-disgrazzi tan-nar u mid-disgrazzi tal-art. Patri Fidil dakinhar kien indirizza lill-kongregazzjoni billi jurihom it-tama li biha il-Baħara kellhom ibaħru. Tama fejn juri u jagħti eżempji fejn Alla biss seta' idawwar dawn il-biżgħat, dawn il-perikli f'elementi ta' tama. U jmur biex jagħti bosta eżempji mill-Iskrittura fejn Alla interċeda għal poplu tiegħu biex isalvhom mill-biżgħat tal-baħar u tal-ilma. Ġewwa l-Knisja fejn quddiem Ġesu sagramentat toffrulu s-sagrifiċċji ta' ringrazzjamenti biex iħariskom minn dawk li jistgħu jersqu lejkom fil-vjaġġi tagħkom, meta fikom dan kollu nosserva m'għandix diffikultà li ngħid li minnkom kien jitkellem il-profeta David, meta qal li nġemgħu in-naviganti u dawk li nnegozjaw fuq il-baħar u quddiem Alla jagħmlu l-offerti ta' ringrazzjamenti u leh juru l-fervur tal-qalb tagħhom. Patri Fidil jagħti bosta eżempji ta' kif dawn il-karattri bibliċi wara li marru jibbaħru, marru jagħtu ringrazzjamenti ta' sagrifiċċji fit-tempji lejn Alla. U hawnhekk għandhom jiġuna f'moħħna dawk il-bosta offerti ta' ex voto li bosta kursara u baħħara ħallew fis-santwarji Maltin. L-ex voti kienu offerti ta' ringrazzjament. Wieħed kien jitlob għall-interċezzjoni ta' qaddis fument ta' periklu u jekk l-individwu jaqla l-grazzja mbagħad imur ġewwa s-santwarju tal-qaddis li kien salvah u skansah mill-periklu u jħalli xi tip ta' oġġett ħafna drabi artistiku. Min jiġi però li dawn l-elementi li lil xi wħud jagħmlu d-deni u lill-oħrajn il-ġid? Forsi għaliex ikunu aċċidenti li skont l-insertaturi għal ħut jirnexxu f'benefiċċji u għall-oħrajn disgrazzi. Forsi jkun destin ta' bniedem li jkollu jbati fuq il-baħar. Le, mhux dan għandna naħsbu aħna l-insara. Spiss nosservawh fost dawk l-insara li ħajjithom jgħadduha fost il-vjaġġi tal-baħar. Narawhom wisq drabi mħabtin mill-periklu tiegħu, beżana mill-arqa li jaraw fil-qorob. Allura dawn jerfgħu il-vuċi tagħhom u jitolbu lill-Alla, lajnuna, salva nos perimus. Wisq drabi però l-vuċi ta' dawn ma tkunx mismuha minn Alla għaliex biss jiftakru fih u jirrikorru leh meta jinsabu f'dan il-periklu. U barra minn din l-okkażjoni jagħmlu mid-disprezzi lill-isem tiegħu mqaddes u għaliex it-talb tagħhom ma jkunx effikaċi mingħajr effetti. Dan hu punt interessanti li jsemmi Patri Fidil għax qed jagħti referenza speċifika għal tip ta' atteġġjamenti u disprezzi li bosta kienu jagħmlu kontra l-Fidi, kontra Alla. Qed jagħmel referenza għal għadda li kien isir mod pubbliku kif ukoll mod privat. Fil-fatt insibu dawn l-eżempji fil-bosta każijiet fl-arkivju tal-Inkwiżizzjoni li wkoll jinsabu ġewwa l-arkivju tal-Cathedral. Dawn il-każijiet li kien jieħu ħsiebhom l-Inkwiżitur kollha kienu ta' natura ta' krimini kontra il-moralità, kontra l-fidi li wieħed kien jipprattika. U quddiem l-Inkwiżitur kienu jispiċċaw kavalleri, skjavi, nisa bosta individwi, kif ukoll bosta kursara. Quddiem l-Inkwiżitur bosta kienu imorru biex jakkużaw lil xi ħadd ieħor, iżda kif ukoll biex jakkużaw lilhom infushom għax iħossu li jkunu għamlu xi ħaġa li jibżaw għal ruħhom u allura l-Inkwiżitur biss seta' jagħtihom dik il-maħfra u jifhem il-kuntest li fiha huma dimbu. Dawn l-eżempji li huma kollha mis-seklu 18, propju mid-disajnijiet tas-seklu 18, fi żmien li qed jitkellem Patri Fidil. Insibu eżempji bħal dak ta' Agostino Fannotto li kienet ibaħħar fuq wieħed mill-galeri tal-ordni u hawnhekk qed jammetti
quddiem l-inkwiżitur li fost il-vjaġġi li hu għamel bħala forzato, jiġifieri persuna li kien ikkundannat biex jaqdef fuq dawn il-galeri, fid-disperazzjoni jgħidilna li qed jgħid it-tliet talbiet tal-fidi kattolika dedikati lix-xitan. U hawnhekk qed jitlob maħfra quddiem l-inkwiżitur. Din id-desperazzjoni li qed jurina Agostino tgħidilna ftit fuq il-kundizzjonijiet ta' dawn l-individwi li kienu jaqtfu, forzati biex jaqtfu fuq il-galeri. Aħna nafu li dan l-eżempju kien wieħed minn 200 għaddief ieħor li ġurnata wara ġurnata għal xhur sħaħ kellhom ikunu taħt id-dixxilpina tal-argozzin kif ukoll jaqtfu meta ma jkunx hemm riħ fil-poppa jew biex iħaffu il-pass skont it-tifsira tal-komito. Hawnhekk insibu eżempju ieħor ta' dawn il-każijiet fil-qorti tal-Inkwiżitur mill-Arkivju tal-Inkwiżizzjoni ġewwa l-Arkivju tal-Cathedral. Propju dakinhar ta' 22 ta' Diċembru tal-1797 qed jiġi akkużat kursar Pietro Stellini. Pietro Stellini li forsi ismu diġà huwa familjari. Għandna ittra ta' dan il-propju Pietro Stellini li ftit ta' snin qabel kien kiteb lill-ommu din l-ittra tinsab ġewwa l-Arkivju Notarili fejn jgħidilna li waqt vjaġġ bħala kursar kien esperjenza tempesta fejn kien talab biex ma jitlifx ħajtu f'nofs baħar. U jgħid li kellu viżjoni mill-Madonna tal-Karmnu li salvatu u tefatu fuq bajja fuq l-Afrika ta' fuq. Iżda hawnhekk qegħdin naraw li ftit snin wara qed jiġi akkużat tal-bosta da u ta' skandlu li hu kien tal-ħbieb tiegħu li kienu jbaħru miegħu. Iżda forsi wieħed mill-iktar każijiet li kellu iħabbat rasu l-inkwiżitur kien kontra kaptan ta' dawn il-kursara Pietro Zelalic li qegħdin jakkużawh l-ekwipaġġ stess tiegħu talli qed jagħti skandlu kontinwu lil Baħara waqt dawn il-vjaġġi fil-Mediterran biex jaqtfu priżi ta' bastimenti Ottomani. Dawn l-ekwipaġġ tiegħu qegħdin kollha jakkużah ta' sodomija lejn wieħed mill-Baħara li kien iservih jismu Marco. Qegħdin jakkużawh ukoll ta' da li kien jgħid mod kontinwu u tal-immoralità tiegħu lejn bosta Baħara fejn kien isawwathom bla raġuni jew bla pjetà. Naraw li dawn qegħdin juruna li minkejja x-xogħol tagħhom ta' piraterija. Aħna forsi nistgħu nimmaġinaw li xogħolhom huwa xogħol ta' bla qalb. Jew fejn huma din jisfruttaw dawk il-riżorsi li kienu jiltaqgħu magħhom fuq il-baħar, fuq bastimenti tal-għadu. Iżda dawn huma nies li għandhom tista' tgħid kuxjenza li hija konforma mas-soċjetà ta' żmienhom. U fil-fatt din tagħtihom il-kuraġġ biex jakkużaw il-kaptan tagħhom lill-inkwiżitur. Fil-fatt f'dan id-dokument ix-xhud jiġdu li il-kaptan minkejja l-atteġġjamenti tiegħu kien devot ħafna ta' San Nikola u kien iżomm ikona ta' San Nikola fil-kabina tiegħu kif ukoll ikona fil-but. Iżda jgħidilna li anka f'mumenti diffiċli, f'mumenti
fej forsi il-riħ ma kienx favorevoli jew ma kienx irnexxielu jaqbad il-priża tiegħu, dan il-kaptan Pietro Zelalic kien joħroġ l-ikona ta' San Nikola u jsawwat l-ikona jitfaħħa mal-art. U jeddet il-qaddis li ma jibqax devot tiegħu sakemm ma jismax talbu. Dawn l-eżempji kollha juruna li xi tip ta' spiritwalità fuq il-baħar fost dawn il-baħħara li kienu jbaħru bħala kursara kienet teżisti. Fil-fatt nafu li fuq il-galeri tal-ordni ma mhux biss anke fuq dawk il-bastimenti privati ta' kursara privati bħalma kien dak ta' Pietro Zelalic, ħafna drabi wieħed kien isib kappellan tal-ordni preżenti fuq il-baħar kif ukoll jew xi missjonarju. Li dawn xogħolhom kien propju biex jieħdu ħsieb ir-ruħ ta' dawk li kienu jibbaħru. Ix-xogħolhom kien l-istess bħal dak fl-art, jiġifieri li jiċċelebraw is-sagramenti u jgħinu dawk il-baħħara f'dawk il-mumenti diffiċli li forsi kienu isibu ruħhom fihom. Fil-fatt id-diskors ta' Patri Fidili huwa diskors li miktub u qed jiġi mitkellem bil-Malti jikkonkludi dan id-diskors lill-kongregazzjoni billi jistidinhom biex jaduraw is-sagrament tal-Ewkaristija kif ukoll jirċievu s-sagrament. Bħal m'għamel Missierna San Pawl mal-ekwipaġġ li kellu miegħu huwa ġej Malta u ngħidilkom li wara li ordnalhom li jikkonfortaw l-istonku tagħhom bl-ikel assigurhom li lanqas xara minn rashom ma tintilef. Fil-fatt Patri Fidilet jinkuraġġixxi il-kongregazzjoni ta' Baħħara biex jitolbu lill-Alla, biex ikollhom id-devozzjoni kif ukoll jirċievu s-sagramenti għax dawn biss setgħu jeħilsu u jisalvaw il-bosta missirijiet, tfal, irġiel li staġun wara staġun kienu jibbaħru u jiltaqgħu ma' kull periklu. U jgħid li anke jekk dawn il-perikli setgħu iwasslu għal mewt fiżiku, wieħed irid jagħmel mezz li jekk jitlef kollox ma setax jitlef ruħu. Biex però din it-qarbina tkun effikaċi u jġibilkom dan il-ġid kollu, m'għandix tkun magħmula kif ġipu laħaq, imma l-ewwel nett għandkom titħejjew għalija bl-indafa u l-purità tal-kuxjenza billi taħslu r-ruħ tagħkom bid-dbuħ tal-penitenza f'riġlejn il-konfessur. Tippurifikawha mid-tbajja ta' xi odju li jistgħu jinsabu fiha, mill-pjagi ta' xi jabiti ħżiena li jistgħu jirrenjaw fiha, mill-ġdiem ta' dnub li marrada u jberrida fl-imħabba talla. Il-Baħar Mediterran tul il-perjodi differenti tal-istorja jieħu tifsira differenti. U kull ċiviltà li żviluppat madwar il-Mediterran ta' sinifikat kważi metaforiku jew anke spiritwali lejn dan il-baħar. Forsi llum il-ġurnata lina il-Baħar Mediterran ifisser divertiment, vjaġġi, kriżijiet politiċi u forsi ninsew dawk l-emozzjonijiet marbutin ma' esperjenzi personali. Esperjenzi li ħafna drabi fejn l-uniku tama tkun biss fuq għowda f'nofs l-immensità.